F'April li għadda l-impjiegi irreġistrati bħala full-time żdiedu b'5.2% filwaqt li dawk b'xogħol part-time żdiedu b'6.4% meta mqabbel ma' April tas-sena l-oħra. Minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ħareġ li ħaddiema full-time żdiedu biżjed minn 11,100 fi żmien sena. It-total tal-ħaddiema full-time f'April kien ta' iżjed minn 250,000 persuna, f'waqt li f'April tas-sena l-oħra kien hemm ftit iżjed minn 239,000 ħaddiem. Rigward xogħol irreġistrat full-time, iċ-ċifri tal-NSO juru meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet, l-aktar żidiet fl-impjiegi kienu fis-setturi tal-akkomodazzjoni u fis-servizzi amministrattivi. Ix-xogħol irreġistrat full-time żdied ukoll fis-settur privat b'aktar minn 12,200 persuna biex b'kollox hawn kważi 200,000 ħaddiem. Dan filwaqt li l-ħaddiema fis-settur pubbliku żdiedu b'167 persuna biex it-total huwa ta' ftit iżjed minn 51,000 persuna. F'April li għadda dawk irreġistrati full-time u li jaħdmu għal rashom ukoll żdiedu meta mqabbel m'April tas-sena li għaddiet, żieda ta' 815-il persuna. F'dan is-settur dawk irreġistrati bħala ħaddiema żdiedu biżjed minn 11,500 persuna. Meta mqabbel ma' April tas-sena li għaddiet, f'April li għadda kien hemm żieda fl-att ta' irġiel irreġistrati b'impjieg full-time hekk kif tela b'5.1% waqt li n-nisa jaħdmu part-time żdiedu b'5.5%. Minnaħa l-oħra l-ħaddiema li għandhom ix-xogħol part-time bħala x-xogħol primarju tagħhom f'April ta' din is-sena kienu jgħoddu aktar minn 33,000 persuna.